Huwa fl-interess ta' Malta li l-Unjoni Ewropea tirbaħ l-isfida li toħloq impjiegi u investimenti ġodda. Għal dan l-Europarlamentari Malti Alfred Sant waqt li kien qed jindirizza konferenza ta' Soċjaldemokratiċi fil-Parlament Ewropew bit-tema Malta fl-Ewropa, fejn qegħdin, fejn sejrin. Sant sostna kif l-iżvilupp ekonomiku ta' Malta jiddependi ħafna fuq l-andament tal-ekonomiji tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Alfred Sant fakkar kif l-Unjoni Ewropea ilha b'ekonomija staġnata minn qabel ir-riċessjoni globali tal-2008, minkejja li qabel kienet magna ta' żvilupp ekonomiku. Irmarka għal fatt li l-gvernijiet b'mod speċjali dawk fiż-żona euro qed jaqtaw l-ispejjeż sabiex jaqtaw id-deficit. F'dan il-kuntest Sant irrimarka kif din il-politika ta' awsterità aktar xekklet il-proċessi ta' żvilupp u minflok żdied l-investiment ġara bil-maqlub. Hawnhekk Sant tagħmel referenza għall kanċillier Ġermaniża Angela Merkel li temmen li l-kontroll tad-deficit huwa iċ-ċavetta għall prosperità tal-futur u tinsisti li jrid jinżamm bilanċ bejn id-dħul u l-ħruġ fil-budgets tal-gvern. Semma wkoll lil dawk li jemmnu li l-gvernijiet għandhom jinvestu qabel jistennew is-settur privat. Sant qal li trid tinstab soluzzjoni għal dan għaliex inkella l-Ewropa tkun milquta b'mod negattiv.